Wara aktar minn 40 sena l-familja ta' Lino Kawki għadha fil-għama dwar dak li seħħ verament f'dan il-każ ta' omiċidju. Wara dak li ħareġ fil-Qorti Kostituzzjonali fl-aħħar jiem, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa għadu m'għamel ebda kuntatt ma' qraba ta' Lino Kawki, kif fissrinna l-avukat Peter Fenek. Aħna nħeġġuhom illi jarblu sewwa din is-sentenza, jerġgħu ikellmu lil kull min seta kien involut, inkluż pulizija li investigaw jew kellhom l-obbligu li investigaw u ma jafu min huma sabiex jagħmlu l-almu tagħhom li ssir aktar ġustizzja f'dan il-każ. Ftit tal-jimilu l-Qorti Kostituzzjonali ordnat li l-familja ta' Lino Kawki tingħata kumpens ta' 615,000 euro wara li ddikjarat li l-Istat falla biex issir tassew ġustizzja. L-avukat Peter Fenek, assistit mill-avukat Elena Fenek, jitfa' dawl fuq il-fatt li l-għada li kien irrapportat nieqes Lino instabet il-bagalja tiegħu żgassata fil-limiti ta' Rabat u dakinhar il-pulizija stess kellhom ħin li kien sar reat iżda ma ttieħdet ebda azzjoni min-naħa tal-korp. Hemmhekk il-pulizija kellhom l-obbligu li kieku l-korp dak iż-żmien kien korp serju, li kieku l-korp dak iż-żmien kien korp indipendenti mill-pressjoni politika li jiftu inkjesta. Kawki li kien accountant ta' 32 sena kien heb fi frar tal-1982 bil-fdalijiet tiegħu jinstabu 3 snin wara fbir fil-Busket. Il-katavru ta' Kawki kien instab imqatta biċċiet. Maret News Joe Kawki Lino jirrakkonta il-moment meta sar jaf illi ħuh kien nieqes. Fis-6:30 ta' filgħodu kienet ħabtitinni u ċempletinna l-bib il-mara ta' Lino, ma kellix liċenzja, kienet dubbat lift u qaltilna illi ma daħalx Lino. Għamilna n-nofs ta' nar u anki iktar, ma l-ewwel nofs nar induru ma' Malta biex naraw insibu xiklu, xi karozzi wifqin biex naraw għalli jista' jkun kien xi accident u forsi ħabbat jew xi ħaġa. Imma jien fl-10 ta' filgħodu fid-9 tilhom li jekk ma ġis sal-ofsinhar mhux se jiġi lura. Meta Lino kien irrapportat nieqes, Ispettur Angelo Farrugia kien bagħat għal Anna Kawki, mart Lino, u żamma taħt arrest għal madwar 9 sigħat. Bil-qraba jgħidulna li l-istess Farrugia spiċċa jgħajjed magħha u jgħidilha li ma jistax ikun li ma kienx taf fejn kien żewġha. 3 snin wara l-fdalijiet tiegħu instabu fbir. Mar xi ħadd jaħsel il-karozza fuq fejn ma jistgħux jidħlu l-karozzi u jitella l-ilma mill-bir u tella borża li derlu li kien hemm fdalijiet. Fl-1989 il-Maġistrat Xikluna kien qal biex l-investigazzjoni tinbidel minn waħda ta' għajbien għal waħda ta' omiċidju u tibda investigazzjoni dwar ċriki ta' ħasil ta' flus, pagamenti ta' bolli u trasferimenti illeċiti. L-istess Maġistrat kien qal li Lino kien inqatel għax kien jaf ħafna informazzjoni sensittiva fil-kariga tiegħu ta' awditur. Joe jirrakkonta li dan kien qtil li kisser familja psikoloġikament u anke finanzjarjament, mara u iben li għaddew minn martiru sħiħ ta' biża' u tbatija. Peress li kien missing u mhux iddikjarat mejjed, ma setgħux aqqas biss japplikaw għas-social services. U barra minn hekk it-tifel illi l-ewwel ftit snin ma kien jisma' xejn ħlief stejjer makabri fuq il-qtil ta' missieru, jien ħossni ċert li ġie effettwat psychologically as well. Joe jisqar li għalkemm jinsabu sodisfatti bil-kliem qiebes li qal l-imħallef Francesco De Pasquale, ħuh Lino qatt ma jista' jerġa' jiġi lura. Għalkemm sodisfatti bil-kliem qiebes li juża l-imħallef ifakkarna iktar u iktar x'ġara dal-aħħar 41 sena. U wara da snin kollha l-familja ta' Lino qatt għandha numru ta' mistoqsijiet mhux imwieġba fosthom x'sar minnha ir-ras tal-katavru ta' Lino Kawki li kienu żammew għall-investigazzjoni. U bid-dubji jikbru anke issa hekk kif ħadd ma jaf x'inhu jagħmel il-Kummissarju Angelo Gafa wara l-iżviluppi tal-aħħar jiem.